Il-biskuttini tal-podcast jishti u jiringrazzjaw l-SMS Mondial, Easygas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant Responsible Gaming Foundation Beati Pauli Restaurant Dillaw kom għal-podcast tal-lum, Juno Giorgio, nsellim l-ek Giorgio. Hello. Buonasera, buon pomeriggio. Good morning. Għazda. Kolla. Memxħi. Memxħi nxħin jirawħu. Għalli fuq l-ismeċ television fi 19 fil kolla li kunu għedin isegu il-televizjoni. Jina nemmel l televiżjoni jibqa b Jibqa b-saxtu. l tal-kommenti li jibbatunna permess tal-WhatsApp fuq d-disa t-minja u għetni ħafna għazim għafna Ekku, ħafna nil għal-podcast tal-lum u l-missidentana. Uwa, kit għat-soppardi il-biskuttin jista jkun fħal il-ħmir, il-biskuttin jista ikun waqt riċevementi, u riċevementi olijin, per eżempju bħal tiċ, kienu jgħalqu bil-biskuttin, tant kemm importanti il-biskuttin. Il-biskuttin. Il-coffee mela, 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 il-biskuttin kienu kun għoddim il-reġina. Il-biskuttin ukoll bejn il-belt u furjana Il-biskuttin u għapost u f'Malta. f-Malta. U jgħat ddim il-Hotel Fenisha biex jifmuna. u ddim il fenisha Hotel fejnem il-monumenta Kristure, emmeku għal biskuttin illi jgħat il-Beltu l-Furjana. Nil-għawmana l-Kita Tsoppardi, tantin l li matanċi l u għol. U kol. u għol, i ifettet. Ifettet, fettet. I fettet fiħ. I fettet fiħ. I fettet fiħ. I Pero hello shot. Jina ne preferi sharab. Le hello shot di tfittet. hello dik ma taidu hello shot, ni sidu shi jefiri shot. Ja bo shot tas khalsi. Ma misserit hello Hello Pal Interessanti, tal mofari jodda. Ma kanch tafa vera? Pasta shotta. Pasta ma ma fil fil fat dayani, ħalib, halib, jol te, jol kafe, ritem ħaġa. Ekko, ekko. U ma jidur xotta mux għax kun xotta. Għax pasta minn ar-krema. Ekko. Bix jiftejmu, ma pasta xotta. Imma aħna xotta mbat me ta' t-xotta vera, fil-fat ma bqax tajba mbat. Tibbis. Ta' dak il-ħin friski ti, domni. Ekko. Ta' jgħja bħafna. Ġiri fit-titt il-hops, jo le? Le, hops le. Mux vera, la' hops le. Għaw minn jitfall hops fil-brodu, per eżempju. Kej kiva,

Inti issa jilek segretarju parlamentari kem? Min marzu tal-2002, marzu li ġej nkuna tal grazzja tal-la sente ju koll. jaddi? Jaddi. li daw l-premises dal-bini iġib ħafna nostalġija, għax l ewwel darba li kont niter uddim kamera fil-fat kont nintar la zewx programmi differenti fuq smesh. L-jum pjuttost għat li memorijiz bieħ. U kont għamlu wahdek, wahdek? Kont għamlu wahdi, kont l mistaqsijiet wahdi, kont eh, kelli program niftakar li kien Marufin, kont intervistajt numru tanis kif propju kien iġib li stess jisem Marufin, jennaf kont intervistajt il-Dum Viktor Grek, il, l, l president Emeritus eh, George Abela, msamma nisek? Nis Marufin. U madwarna kien program taġġajt korrenti ma kienx faċli ġifiri għax jina u għammen xew, u għammen xew ġifiri, rritna mer kollo xien, li ta' nispinta tajba u koll. Umba tiktar tart kif taf tajja pinti u ġorġ bħek niderf kalamita. 2022 sir segretarju parlamentari. Bis vista tenna 2012, bis le, le, 2022, mela sorry. Forsi kont xtiqli li l-għdaq jew nkella tiġa tu sentej. Kif tara? Għalix meta titħol fl-istoria differenti. Inti konti sindku kuħan nibdow naqra bil-politika, mbat forsi nwarbu naqra politika Kif jaġobkom? Inti konti sindku tal-lokali, ġifiri bdejt fil konsilu lokali, ġifiri. Kont sint l darba fl-2013, mbat konti konfermat fl-2019, il-pass naturali li mis, som laffarijiet ġawu ħedom kelli nikkontesta l-elezzjoni ġenerali fl-2022, fl-2022 ġejt elet mill-ewel distret u il-Prim Ministru oġbu jaħtarni segretarju parlamentari, ovvjament. L-ewel ftit ma tkun taf xlaqtek, ġivri, jena xdimt biex nitla, f-sens l-ħsibti ma kienx jek nitla fl-eventualita għax sejser minni, l-ewel ftit jiem kienu xok, data finti janka jek tibda xol ġdijt, tħossok l-ewwel ftiġra għaniet ma tkun tafx laqtek aħseb wara għandek għandek kariga bħal dik nies jiġru Nista' ngħid li jismek waqt il-kampanja elettorali kien qiegħed jirbombi xi ftit. Kien hemm min kien diġà qed jgħid isma' dakit aktar xi jagħmilha. Inti naf li kont taħdem ħafna għal-pinnis u dejjem kont viċini nies li ktar importanti. Imma, imma kit kien uh, kien um, kif tajt. ċert li se jagħmilha jew le. Le, sfortunatament jiena bniedem ejja ngħidu inħares li jittat sa' nofsa memlija, sfortunatament. U minn jgħidlek jiena ottimist, jiena ottim, jiena sfortunatament xi pessimist li huwa difetti kollha nammetti. Imma fiha l-preġju ta'ħħa, fiha l-preġju ta'ħħa li jinti me, meta inti eh, kun xi daqs xejn pessimista, qabel konna ngħidu underdog. Jina tinsiex fuq id-distrett kelli żewġ ministri u segretarju parlamentari, ġifieri ma kinitx faċli xej, Ħafna nies kienu li inti qed tgħid in-nies kienu x'aktar xa Fil-bidu li tfajt ismi, ħafna niskenu kienu jgħidu li int tagħmel. Ma tafx ma ma tafx Però grazzi għax forsi rasijib sawkoll, xammart xa il-kmim, ħrat nistanajt it toruq kolla tal-ewel distret, inkluż il-Belt Valletta, li mux faċli, għaxem ħafna tlajja, tlajja u turġin. Kelli il-rizultat miċtiq u dak li tal-liħ. Imma issa mux xamilt, issa dak għadda. Jina l-sħabi u l-istafti għajna id-dilu maħna rġajna u tal-uħ u sanibdew 0-0, inxamru, naħdmu, U viċin il-nis fuq kollox, għal binnis Tajjeb, grazzi għal-kampanja elettorali sirta fil-Belt Valletta iktar. Konna min- minn qabel, ovvijament, il-Belt kapitali, Il-Belt Kapitali, jgħal-Belt Kapitali, mux tal-Belt imbiss, ma tal-Maltin u lawċin kolla. Pero inti li tħalt kważi f'kull dar u f'kull appartament. Kienet grazzi għall-elezzjoni ġenerali

U spababli, il-familja, mos betxu il mara kitt isa s-sekretarja, għaxen nisħħaj waqfu għafi t-trieq, ma ta' t-tulum liħre t-għalli l per eżempju, l-mara, xaqqart liq. ħan onest, mux li ik-komunikajt u t-kellimt jekkux xireċi, pjit net, id-deċizjoni maħuda, mux jett li għamilċi bravura, jow mux jett li ħattiħor għandu jimxi fuq il-passi tijaj, imma jien komunikajt il-deċizjoni li jiena sajni kontesta l-elezzjoni ġenerali. Ġifiri inti morti d-dar u l-mara tal elezzjoni U l-mara s-artlek. Ġifiri inti taf. U b'dittajt li f-sens inti taf, imma u sindku mux bizzejiet u għemżon iktar affarijiet iktar u iktar meta konti mur nil-menta kif iċxolu u għadaqseg differenti wara wara l-elezzjoni ġenerali, naturalment, it-tweġiba kienet tkun l-esta fuq fomma, jenatlek. Jenatlek. Ma kienet warajk. Kienet warajk. It-fala dom snin, u għedħajal 11, dan il-xar u l-ħort minn snin. T-fem, u ma' li fit tal-pajis, segretario parlamentari. Għandhom sens bizzejet, għandhom sens bizzejet, ġivri jaraw il-parlament, il-gbira il nka permets tal-studio ta soċjali, beda jifem, iktar xisir, jaraw l-ahbarijiet, naturalment. Ikollom e e xie, xie proġekt ta' għamel missirom, per eżempju, ġifiri recentement innotajt li sibtruħi anka fuq kartonċina, bad biex tiġi prezentata u il waqt <test> l-istudji tagħhom ta' żgħir insertat u momenti ħelwin ukoll. X'i dejjek fil-politika Maltija? X'i dejjaqni? Efimni, id-dejjaqnu ma jdejjaqnix, jinkon nafa xiex jindieħel, fil-sens, Ma ikollok jissa, s-sellili najdlek meta jattakawk personali li għaj. Ija, Ija li għajdlek isma' dik il-fontana t-durlem, u s-sġġat t Imma ħafna minnis ma jaffux jamlu distenzjoni. Ikolli najt li ħafna: Politiku għandu jkollu ħja privata jowle. Għandu dritt tal ħajtu jowle. Għandu. Jew inkella li jinti fil-politika, s-sinti jgħat pjazza u kullħat rrit isalbek. I għandu jkollu ħajja privata, pero aħna għazil nija il ħajja ġifiri konna nafu għal ħna deħlin Kif jgħajdu l akrejta t il-moment li xan itkellem għalija għalija n-nifsi il-moment li jibdew il id daw l-affariet għallura għani hu pass l għura Mxa lissa, għu għusna me la. Maġi veriċati jattakak personali t-għupieċi? Personal, you know, you know... person. No, no, ovvijament li jattakke personali, jattakke personali. Jo, jinaf, per-reżempi, jinaf... minn minnumistak il-familja, per eżempju. Jo, il-familja mbatek għammek jitzen għu għu għwerja. U anka ċertu għaffarieti daj uħk, jinaf, jinaf, jinaf bdilti l karozza per eżempju, il karozza tal l l-karozza l l It-tella artiklu mim li mizinformazzjoni fi sens il-karotza baqt t-tħallas li ta' kol-jum, t-konsma fiwil xafnin as mill-li kienet, t-konsma il-karotza ta' għabela. Ma xaħad, diħlu li it-tella artiklu biex jgħajt li netni f-fanfra il-karotza. Pero per eżempju l-idea il-li għandhom ċertuni il-li politiċi kolla ma' korrotti il-li politiċi kolla edinem biex jakkwistaw għalihom personali, dar klim li nismajin Iġveri l-politiċi kolla l-lum jow kif jihdu li jridu ħajet l għolem Mu vera xie, jena. jina jek nista' nitkellem fuq l-esperienza tijaj personali, jiena professjoni accountant. U nistan għajlek li meta kont fil-professjoni kont naqla ferm u ferm iktar flus mill na' naqla l-lum. U propju għet l argumenti mal-mara u għax propju il-paga naqset mod drastiku. Allura semmi li politiku tajjeb fil-Partit Nazjonalista. Fil-opinjoni tija. Tajjeb iġifiri ħatmu perfett, tifem. Iġifiri li inti tammira, emxħat li tammira fil-PN il ma tammira. Ifimni, mux li tant għandi ammirazzjoni kbira lej. Per esempio, Bernard Grek, kem it voti minn 10? zero, 0. Zero, zero. Le, pero liktar persuna ħassa. Għalix le, skuzi. Liktar. Roberta Bela, per esempio. Roberta Bela ħakku Roberta Bela, ħaxra. 10. Bizbis sadda, Roberta Bela, bizbis sadda minn pandemija. Ja, 10 għalmenu menu 10, 10. Full marks. Full Marx. Però lura għad-domanda tiegħek: naħseb jekk hemm li għandi ammirazzjoni leħ. naħseb huwa Adrian Delia mhux għax naqbel mal-istil tiegħu għax il-ħsibijiet tiegħu, imma meta tikkonsidra li Adrian: Kien is Sidemana fil-fatt, u martuj ħafna seħna nafu li kien sar-Gristan, perġa' Le ma nafx. Però meta għandek persuna bħala Adrian Delia li ġie elett demokratikament biex imexxi l partit Nazzjonalista safrattant spiċċa sfiduċjat minn sħabu stess. U llum għadu bittajja pol kollu tiegħu jipprova jaqdi il funzjoni tiegħu ta' membru parlamentari fissam il-Partit Nazzjonalista naħseb ta' min u l-kappell. Però jekk il-Partit Nazzjonalista jitlef fl elezzjoni ġenerali li ġejja. Tajjeb, mu jissi kontesta l-mexxija, xem l-inna Ija, għal-inna le. minn xħi għara l-intervista, fej jitħol fuq il youtube channel, kalamita buskottin, jew kalla fuq il-Facebook buskottin, fuq il-Facebook ta' kalamita u għemmek l-episodju kolla tal-buskottin. Mela, l ħal mistoqsija, Joseph Muscat minn 10 kam Joseph Muscat, Joseph Muscat, ifimni, with the benefit of hindsight, da bħal kwalunkwe, bħal kwalunkwe politiku iħor, nemmen li kell kellu u forsi għandu il preġi u d-difetti tijaw, nemmen li fejt itħol ekonomija meċċa il pajis il-qoddim ħafna, ġi krejat, krejat numru taġit, ġifri il-mod kif splodit l-ekonomija u kemm ħolo ix xol kien wieħed notevoli ħafna li ippermetta anke biex diversi investimenti fosthom fil-qasam soċjali, fil-qasam edukattiv. fil U naturalment kien hemm affarijiet, kien hemm affarijiet li ma biex magħhom li saru jew li setgħu saru differenti. Naħseb l-istorja għandha tiġġudikah fuq it-tajjeb u l-ħażin, jien naħseb ħaqqu a good eight. Veru? Għalix le. Stennajt t-sposta motiħor, verita. Inti stennajt 10? Kważi. Mint 8.10 xem. Mint 8.10 xem. 10.10. Ma nasibx kontent nistenik taħsiba. Ara, le le le, għax kienem maffariet, kienem maffariet li naħseb setaw ġiħu. Jogg Roberta Bela, bid-difikultajt ħak għaxa, ma Joseph musset ħak u għaxa u kol. Imma jien nemmen li kienem maffariet li widdu benefit of hindsight setaw ġiħu id diljati ħajjar. Per eżempju, għan semmi l-kastal panama, per eżempju, l-kastal panama fl-opinjoni tijaj. Riet jieġiħkend li għad-differenti. Ma għara ħad bravo. Tajib, George. Tajib, mela, għen ħalluftit il-politika għalli s-sanna informazzjoni li ksibna minn nista madwarek. Per eżempju, u għet minn barra l-għari u għalli iz bidwifer bid osra. Li l li saqsiħ kif jgħataħħum. Ngħiddem. U tħabba t-snin. U tfaqqa. U U Imma huwa moment jinnaf li tkunet qed taħseb huwa moment li forsi tkun dawn, moment għajjien. Vizzju, vizzju. Anzi, palissa, id-dwi feru ma pjuttost ta' għoddim nis ta' għoddim nis Ta' xidaj ek?

Minna m'uddim ma' la Ekku. Inti, inti, il-karattu tijak uwa, mill-li nista' n-deskrivi you take care of others. Per esempio, inti anka il t għaj, kif inti tejli dejjem, dejjem s-saqsini, dejjem s-saqsini. U jina nemme li minni s kif inti għanna najdulu tajjeb grazzi, jew per eżempju, mux grazzi, jew nistan kun aħjar grazzi

Najt li il-kontentizza ta' dawk ta' madwar hija aktar importanti mill-kontentizza tiegħi. Jew il-kontentizza ta' dawk ta' madwar hija l-kontentizza tiegħi. Jien pereżempju jien nafek li, l-Alfred ma saqsax kif hu. Mill-leħnu għan indunek u stajpe u Jek ħan isma. Nisma l vuċi ma ta' isma x-ġara. Fimt? per eżempju, naħat ta' d-direzzjoni ta' d-dajam U veru

Erbajn sena. Tinkwetak? Laqqax xejn. Laqqax xejn. Religjuż. Iva. Ħafna naħseb kitu. Iva. Ħafna ġifirija. Minkejja li għatlek li jum meta taqbiz li ġifirin nizbalja u nizbalja blikraħ. Imma jkolli najt religjuż. Per eżempju, kit wieħed minn dawk fost il-Ministru s-Segretari Parlamentari illi attendi għal-pontifikali kważi. Mela, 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 mela. Tamel fitċert li, per l il-bel dejem insertajte kiena. Il-festi għalija. il -festi ja li Il-festi għajn mejkiet point li il-festa tibda mill ħruġ tal-vara sa tħul tal-vara. U minn dajem il-pieta? Minn dajem. Iddu fi parroċċa zaħira il-pieta. Relativament zaħira. Għamil t-sagramenti kollemmek. Konti parteċipa, jirnaf, per eżempju, semmejna l-doktor Eidrin Dalija, l-inna li kien sakristan, ma naf. Mm, kont abbati. Le, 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 ma e Ma konti mur skola tal-skola tal-Gnisja, dakizmin kien ma Mount Carmel College, il lum il-kulleċ Sanalija, f-Santa Venera, E, e, im xie mill karmelitani u naħseb li kalla influenza kbira, jew influenza kbira fuq ħajti. E, Tajjeb. Mela, il-familja, ġenituri, il-naf meta kont zaħir yeah, su praspura. Jajdu li. Kont kwiet, kont yeah, imħarre. Jajdu li yeah, nah li kont kwiet, jajdu li kont kwiet, naħseb li l lomu il missiri maħabbattom xwis, kellom trobbija pjuttost bija u anka pija play sailing il-gbi. Bejjenu hija sit Sfortunatamente l-lum naqas li l-ħin li isa... ingawdijom, li m-murnarom. Ma jisegwuk? Jinnas kif għaddu li Jisegwuk. Li ħeretu għal-politika. U li ħanajdu fil-politika, li rajna episodji fe rajna politiċi jidu attakkati kif għal bil-familja, bil-tfal, bil-razza, bil-radika. Unbat warad l episodji kolla, imur kit uddim il-ġani turitija, uddim il-mara, bejdulum, jinnħiret għal elezzjoni. Wis probabli dawn ħazbu il-laħu raħħa l-istess, kam ħaj attakkaw, kemm ħaj ħajro. Ifimni, tijaj kem il-ġenituri u kam il-mara ma setawx ħadu għab sorpriza fil-sens. Ma jissir iħdem fil-fattu. Unnannu. Jissu specialment. Jien n involut fil-partit laborista kiena tkelli kelli 16 sena. li kontestajt għall elezzjoni tal konsili Lokali u li spiċajt u kontestajt l-elezzjoni ġenerali kienet pjuttost naturali u mistenni. Kiet, per eżempju, ma George meta jkollu ċaħat jenna f'kollu ċi dejtis frattalu, per esempio, minn jihħell Alfred Zamit, jenna jihħell marrażu, inti, min jeħel marasek? Sfortunatamente jihħellu liktar njess aziz, ġiwiri liktar njess aziz. Ja, ma' sorry. valdaq, sori. fil najda, il telefon ti għaj ma jgħafxie doq, imma mbaħt jek nara telefonata li liġeja minn għant missiri, najt, s-sada, imma mbaħt wara jgħid-dispieċini. Imma probabli tkun l-iktar telefona ta' ġenwina li ġenwina. Imma tkun jgħilek ta' la ġurnata telefonata ta' wahda wara l-ohra, najt, issa saġi ma' ndux jekun. Għax da' għanħu d-għon for granted. Ma' ndux jekun, ma' ndux jekun, fimni, mbaħt wara jgħid-dispieċini, imma. Għet rrati għaraka, għet

futbol għal point li. لي... Malta ma minn iż Mal-pieta. Mal-pieta u kol. Mal-pieta ħarġu diversi players. Akku. Tajbin, ta' Akku. Għadhom fil-kampjonat premier il-pieta u First. First division, no? First division. U <laughs> <laughs> <Ya hasra, laughs> il pieta naħseb. Dem ta' l loba li beltu tukol il-pieta. Akku. Champions League ma tajmis somi juventus e Champions league, Champions League dis-sena, sena xej. Dis-sena xej, ma kif jidru l-affarijiet, jidil e, ħajkon na staġun, jena jidu mux iġetanti eh, jemma u għetat ċettabli, eh, u għakalla jirri tanna nsibu eh, posna l-ura. Champions League. Inti taf, ma diħat ma jisemmija, la għax kombinazzjoni il-Belt, għax kombinazzjoni il-Belt Repul Juventus. Iva. Em, Dikinar emmek kont? mnizla em fl istorja Skorja, wieħed bwieħed Monestorolo, dak iż-żmien, wieħed mill-aqwa players li kellna l-belt, imbagħad irbaħna lil Juventus bil-penalti. Insellem insellem il-gowkeeper ta' dak iż-żmien Sejvier Darmanin li beda l-karriera tiegħu anke ma' pjata Hospers u Sejvier huwa ħabib tiegħu Ma' niżla set nisma' mid-direzzjoni wkoll ħafna skużi għax Dakinar il-Juventus, mandu xa, samem nizla fl istoria U isma, min l-Juventus. Min li jena Juventin, dakinar, naturalment, zammejt Mattin Belti, man iddeja xnajda, għansi, għamil xiu mejn iġru għara l-players li kienu għaw Malta, l loħrajn, għankan iftakar n-mort il-lokanda, ta' fej kienem il-players Juventini, emma fil-ground, ovjament, fraħt, Mattin Belti, Ekku. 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 Le. Ekku. Ekku. l Ekku. Ekku. Najt, najt il-verita, bizzejiet ikolli li ħafna safar, ħafna safar li jirregwarda xoll, un batt li l-mara dikja nosna najdu, li ħansifar biex tal-futbol. Xaħt immullu naqra għal-loba valletta Juventus, dak-izmin il-Juve kienu għaddejn minn skrutinju dwar il-korruzzjoni fil-futbol. Jistajkun. Iva. Jistajkun għax ta' għandu ben proċessi. Kienu għaddejem minn proċess ta' korruzzjoni, niftakar. Mem skużi, ta' xorta il-bel, da' Imbaħt, pero, marru biex ninnotaw anke mill-lima periodu kienu għaddejin. Marru Katania, jelabu ma' Katania, u tilfu ma' Katania u kol, niftakar. jesu xitleti lettim wara. mela, Nfakru li dak li din jarawna l-għanna l-kompetizzjoni kull ma jidun kullu nafu minnant, kum huwa tajdunna meta twilet kiet għattu partitanti, tanti, batunna fuq il-WhatsApp tana 9 7 6 6 bit ċans li tirbħu voucher ta' 50 euro grazzi għal-merkanti restaurant li nsab fissu tal-belt. Tajjeb, tistawon kam dawk li jarawna fuq Facebook tista għan katibatunna fil-kummenti id data l-attuali. Għan jieb. Għan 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 Mela, per reżempju għadna kif jo għadna ma nafx mitħaj xandar dan eżat. Nihdu l-injections tal-influenza, tal-Covid, tal dawtuħodom inti? ħattom. ħattom. Meta kon zaħir finni, ommi tajt li ħattom, u tal-Covid li jaxi għaxi ħagġa ricenti ħatta kol. Niftakar Imma li jisemmu emmem maru nafjen, dawk noqot fuq ommi. T-tċak jgħal ktib. U mux T-bżam il-mewt. Laxej. Temmen fħajja uħra? Iva. Xaxsepp laħan sibu? Kif nitilqu minna? Jow kif t-timmaġina? Ifim, ma rix ninsema esni fader Imma naħseb li kif dejjem tal-limt jekk u għiex ħajja tajba nieħdu il-premju ta' dejjem. Mxek mal-min? Pero id il-fat per eżempju li inti ta' għamil drub per eżempju u titħallas għal laternita di ma nifimiex jien per eżempju. Per eżempju, jien naf jek li jiva, jek li ġaħat, inti ħakk il-li tġikka s xil-ħajja aħna manniġ kontrol fuq, mux aħna siħi il ħajja muħalla siħi il ħajja u ħat mandu t il il-ħajja taħat. għal ħafna drabi noqtlu indirettament, bħal per-reżempju meta imutu tfal bil-ġuħ kull-jum, fil-dinja, għanna naqat ortu kol, biex maġina jen. tal-kulħat l-istess, imma bil-korruzzjoni fil-dinja, li kell ma jasalx, il-ġit ma jasalx għand kullħat, -kull uh, l-istess. it twemminti għak ma huwa bħal-mutana, naturalment, illi eh, sensibu post taħjar, uċek? Għak mal-min, u s sikwit nisma għomeli ta' funerali, u id jajdonna. Però il-fat li jintam il-dnub zaħir, per eżempju jien naf kellu l-bajro u ġorġu jiena ma sraqtlu l-bajro u l-ġorġu għandim patti għall-eternita. Le. U għat li għalla ġustu u għalla ma nerġanaj li kmarriċ jatawek nistem għalli xifadar kolli Le, le, daw diskussjoni, aħna n-diskutu għamma kullħad fil-podcast. Porkatorju temmen biħħa xaw issa ma jeżistix daqqa wahda. Il-limbu naħseb ma jeżistix, naħseb il-porkatorju jazisti, e kolle najt. Fej jinti t-purifika ruħe? Ezzat, tamel ta' sagrifiċju, emmek, jek ta' d-dimit test. Jek ta' d-dimit test. Jek ta' għan dimit test. Mux man emmin, si u man istiex, jek xaħat jinn naf, zbalja, sammejt għatel. Femt, jinti fejħat għasab liħat Għafimni, diffiċ n-ġodi l-nifsi, ma ma naħsibx għet biex immur l-infern. tara, ma l ġenna, intalġenna. Għaxi t-tritta zela minnaw. Lina, per eżempo, għaluna li soħazu li tamadwarek jiddejqu, għax għalbek tajba t-tumat. U s-sama nasġerawx. Ek għaluna. Ma jina kif kontat, l-għiddi vera nemmen fija. Jina, il kontentizzatija s-satija li nara il-tamadwari kontentit. Però, un bat ma ta' blu minn nof. Ux Fatti bil Però li kitu għu persona ta' n-nis, naħseb da' għu għaparti mis-sucċess. Mis-sucċess tijak, għalix n-nis ta' veru xej li nies nis ma ta' imma n-nis ti' t-tazel u rridu n-qodu għal-ġudizzju ta' Ekku. Ekku. Kitu għasalna biex nal-u. Għad ħafna, Għad Għad Mifakrukom, komplu zommu kontat maħna permetz tal-Facebook page ta'na kalamita, emmek tistaw s l-intervisti kolla li għamilna, tiħtu sen fil-kompetizjoni u koll, taħjeb, tinsaw skurna l taġema fil-disa mnus. youtube u koll? Mela, youtube fuq il-Facebook, fuq smash, kurna ta' taġema fil-disa mnus, diversi repetizjonijiet. Taħjeb, hafra. Grazie l-sponsors. L-sponsors, grazie un speċjali benna, ta' jepp li najtu dejem najda, li Malta l-insabu fl-axħar tal-klassifika fl-Europa li nixorbu l ħalib. Iġviri l-lista jekk ed l ewwel u man nixqat f'pajizna, pero fejn nixorbu l-ħalib ed l aħħar Inti tħobbu l-ħalib? ħafna. U tiħu ħalib u tfali ġelom jieħdu ħalib? Iva, pero jena l-lactose intolerant fil-fat u jek għalli nixtri il-ħalib benna għandhom ukoll. Għandhom ukoll, ekku, ekku. Però aħna dan il-programm billi nħeġġu dak li jkun jixrob iktar ħalib. Tajja. Biex ma nibqgħux fil-qiegħ ta' klassifika nitilgħu il fuq Ewropea u nitilgħu naqr iktar il fuq fejn jidħol il-ħalib. Issa aħna għandna ħalib frisk Illi ħafna minnu semmejna l-benna ħafna mill-ħalib frisk kuljum jiġi minn Għawdex minant il-farmers -il għaw xtejdilom il-bdiwa għaw ċin, maġġoranza tal-ħalib jinżel minn Għawdex, kmini, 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 fil-ħodu u nir il-bdiwa tana, ma speċali għaw li għamlu tant sagrifiċju biex u kmini kmini ħalib għadunna il-ħalib frisk. Grazzi ħafna. Grazzi. Tislijiet l-kit għazzopardi tanti segretarju parlamentari pa' dal podcast ġimmi ġubli l -commin. SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna Telbu della Restaurant Responsible Gaming Foundation Beati Pauli Restaurant